Il-gazzetta MaltaToday irrapportat kif il-Partit Nazzjonalista mhux sit il-Binja tal-Azad fil-Belt Valletta. Dan ġie rapportat ftit tal-jiem wara li l-eks Viċi kapu d-deputat Nazzjonalista Mario De Marco għal f'opinjoni fuq it-Times li l-Partit Nazzjonalista għandu jħalli d-Dar Ċentrali u jmur fil-Binja tal-Azad. Dan bilan li l-Partit Nazzjonalista jaqta' d-dejn li għandu. L-istess eks Viċi kap Nazzjonalista fi żmien Sajmin Busuttil qal ukoll il-kap Nazzjonalista ġdid għandu jbieħ l-istazzjon televiżiv tiegħu in-net. Il-MaltaToday irrapportat ukoll kif din il-proposta ta' De Marco qajmet bosta rwiefen fih dan il-Partit Nazzjonalista. Diversi sorsi fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu mal-MaltaToday qalu li l-Binja tal-Azad mikrija u l-kuntratt jiskadi madwar 4 snin oħra. Meta l-MaltaToday staqsew dwar kuntratti lil kelliem tal-Partit Nazzjonalista, dan qal li ma jikkummentax fuq kuntratti privati li għandu l-partit. Il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista ma weġibx lanqas il-medja indipendenti dwar meta l-kuntratt tal-kirja se jiskadi. Dan ifisser li l-proposta li għamel il-Viċi kap Nazzjonalista fi żmien Sajmin Busuttil mhijiex fatti bdi.